Infetaħ uffiċjalment ċentru ta' matul il-jum għall-persuni b'diżabilità f'Baħar iċ-Ċagħaq. B'investiment ta' kwart ta' miljun ewro, din huwa l-11 il-ċentru tal-Aġenzija Sapport f'Malta u Għawdex u l-ewwel wieħed fin-naħa ta' fuq tal-pajjiż. F'dan iċ-ċentru żagħżugħ b'diżabilità li għandhom bejn il-21 u l-24 sena qed jingħataw l-opportunità biex jitejbu l-abiltajiet tagħhom, fl-istess waqt li jiżviluppaw ħiliet ġodda b'għajnuna personalizzata u riżorsi meħtieġa. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Sapport Ruth Xiberras qalet li l-istruttura taċ-ċentru hija aċċessibbli fuq diversi livelli, binja moderna b'faċilitajiet li jagħtu esperjenza aktar wiesa lil dawn il-persuni. Aħna naraw il-programm li jkunu jixtiequ huma min jintafa' fuq mużika, min jintafa' fuq ħjata, min jintafa' fuq beauty nagħlmuhom ukoll hawnhekk min jintafa' fuq tisjir. Apparti hekk imbagħad pereżempju jkollna sezzjonijiet fuq emozzjonijiet biex huma jkunu jistgħu jesprimu iktar lilhom infushom kif qed iħossuhom. Is-Segretarju Parlamentari għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità, Anthony Ġużdiċelis, spjega kif għal din is-sena il-Gvern qed jinvesti 30 miljun euro fis-settur tad-diżabilità, fosthom biex jippromovi għajxien indipendenti. Spjega wkoll li twettqet wegħda elettorali li jinfetaħ ċentru ta' matul il-jum fin-naħa ta' fuq ta' pajjiżna. Sbatax-il żagħżugħ u żagħżugħa bejn l-età ta' 21 sa 24 sena se jkunu jistgħu jiġu hawnhekk biex komplu jiżviluppaw l-abbiltajiet tagħhom ħalli jkomplu jilqgħu l-isfidi li toffri l-ħajja tagħna biktar mod komplut, biktar preparazzjoni. Dan hu l-iskop tagħna li niżviluppaw l-abbiltajiet ta' kull individwu biex kun jista' jilqa' l-isfidi li tipprovdi l-ħajja ta' kuljum. Min-naħa tiegħu il-Ministru għas-Solidarjetà Soċjali Michael Falzon fakkar kif bdiet titwettaq wegħda elettorali importanti li persuni b'diżabilità severa li ma jistgħux jidħlu fid-dinja tax-xogħol jibdew jirċievu l-ekwivalenti tal-paga minima, fl-waqt li l-Gvern wessa l-indiċi ta' kif titkejjel id-diżabilità biex jintlaħqu iżjed nies vulnerabbli. Qed nitkellmu fuq impenn ta' Gvern li verament għandu ruħ soċjali u li jixtieq li kull settur jingħata l-importanza li għalxalu. Din is-sena pereżempju għandek vot rekord ta' madwar 30 miljun euro għal dan is-settur. Il-Ministru Michael Falzon fisser li ħares il-qudiem l-inizjattivi oħra b'ruħ soċjali li jkomplu jolqtu b'mod pożittiv il-ħajja tal-Maltin u tal-Għawċin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.